Pajjiżna irrid jerġa' jkun pajjiż li kulħadd ikun gburi bih, fejn kulħadd ikun jista' jgħix kwalità ta' ħajja aħjar. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis indirizza attività soċjali li saret fid-Dar Ċentrali. Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun partit maqut fejn il-ħidma se tkompli tkun iktar effettiva fosthom sabiex jingħataw lura il-flus il nsterqu fid-dieta tal-isptarijiet. Insista li l-pajjiż jeħtieġu tmexxija serja u onesta, għaldaqstant il-familji Maltin u Għawċin għandhom bżonn bidla fejn din il-bidla jista' joffriha biss Partit Nazzjonalista permezz ta' viżjoni ekonomika ta' eċċellenza. Fakkar kif fl-10 ta' Diċembru li ġej il-Partit Nazzjonalista se jorganizza maratona ġbir ta' fondi u għalhekk ħeġġeġ biex kulħadd jagħti l-kontribut tiegħu sabiex tissaħħaħ il-midja tal-Partit Nazzjonalista u l-messaġġ tiegħu ikun jista' jasal għand kulħadd. Kien hawn fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar u ringrazzja lil bosta volontiera li ġimgħa wara oħra jagħtu semhom għal ġid tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech fakkar kif is-sena d-dieħla se ssir l-elezzjoni għal membri tal-Parlament Ewropew. Kien hawn fejn ħeġġeġ sabiex kulħadd jivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti flimkien mal-kap Bernard Grech kien hemm id-deputat Ian Vassallo u l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri.